L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum 50, huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. U f'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal ta' riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U darulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Intlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'ilsna oħra, skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xilud, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Mal-instema' dan il-ħoss inġabret kottra kbira, il-koll mħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Mibluwejn u mistaġbin bdew jgħidu: dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilija. Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu b'ilsien art twelidu. Partin, Medin u Elamin, nies mill-Mesopotamja, mill-Lodija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, minn Friġja, mill-Panfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab, aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom ixandru bl-ilsna tagħna l-leġubiet ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Bierek ruħ tiegħi lil-mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Kemm huma kottrana l-emmejjel tiegħek mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk toħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu jmorru. Ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebħ il-mulej għal dejjem. Jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ħadd oġbu l-għanja tiegħi għax jien fil-mulej l-għena tiegħi. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostolu lir-Rumani. Ħuti, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu, la darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd ma għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jgħammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet, iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Hekk mela, ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem, għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu. Imma jekk tmewtu l-emil tal-ġisem bl-Ispirtu, tgħixu. Dawk kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma wlied Alla. Għax intom ma rċivejtux l-Ispirtu li wassalkom għal-jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża', imma rċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom u li tadottivi. U li bih aħna nistgħu ngħidu Abba, Missier. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna wlied Alla.
Jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta. Werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu. La darba aħna mbagħtu miegħu biex miegħu inkunu glorifikati. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kemti. U Missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi. U l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-Missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom. Imma d-difensur, l-Ispirtu Santu, li l-Missier jibgħat f'ismi, jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għattilkom. Il-kelma tal-mulej.